Mil-Malta biswit il-pixkerija fil-belt, grupp ta' tfal tal-iskola libsu life jackets u telaw fuq il-Luzzu Sansone, dajsa storika li tmulura l-1960. Din l-opra tal-bahar kienet tintuża s-sajd, iżda mitlieta bdiet wassal esperjenza ġdida bl-isem ta' Sail to Science, Esplora by Sea. Dan huwa servizz ġdid li ral-bidu tiegħu b'entużjażmu miċkejknin li ma li raw id-dajsa bdew jistaqsu fuq lajn famuża tal-Luzzu, simbolu ta' patrimonju Malti li għal sekli sħaħ kien jingħad il-żomm il-ħażen il-bot. Fi vjaġġ ta' madwar 10 minuti dawk abbord gawdew il-ġmil ta' swar li mdawra bihom gżiritna. Fl-istess waqt ingħatat informazzjoni dwar l-istorja ta' Malta b'vuċi animata maħsuba apposta tfal li rakkontat li sejjer dwar il-Luzzu u l-Fortizzi. Il-vjaġġ intemm Villa Bejki fil-Kalkara, id-dar ta' ċentru interattiv tal-Esplora. Fu żewġ abbord l-ewwel vjaġġ kien hemm preżenti wkoll is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, Riċerka u Innovazzjoni Kit Azzopardi-Tanti. Għalissa il-biljetti jistgħu jinxtraw direttament mill-mollijiet ta' Taslima jew mill-Belt, iżda dalwaqt se jkunu disponibbli wkoll online. Kuljum hemm skedati li jsiru żewġ vjaġġi, wieħed minn Taslima u wieħed mill-Belt, filwaqt li fit-tmiem il-ġimgħa u fil-btajjel pubbliċi jsiru 4. Id-direttur anzjan tal-Esplora Marjan Kawki spjegat li din l-esperjenza se tagħti ċans li l-viżitaturi igawdu l-ġmil tal-port waqt li jastu l-Esplora b'mod differenti. Aħna fortunati li għandna port ġmielu, ma taraħ imkien fid-dinja, huwa esperjenza kollha fiha nfisha hija xi ħaġa ċiċanti. U fl-istess ħin kun qed tiffranka wkoll it-traffiku. Biex mis-sajt għax-xjenza, Sansone qed jerġa' jagħti l-ħajja lil-Luzzu Malti, filwaqt li joffri vjaġġ fejn il-baħar, il-wirt u x-xjenza jingħaqdu f'esperjenza waħda.